Lejli tajjeb illum aktar tard mis-soltu minħabba iċ-ċerimonja ta' jum il-Ħelsien kif bla dubju stajtu issegwu mbagħad is-soltu tissokta l-iskeda ta' wan għal-jum ta' l-erba'. U propju f'jum il-Ħelsien lej jitkattar aktar is-sens ta' nazzjonaliżmu, s-sens li tkun gburi li inti Malti u dal-aħħar kien hemm propju diskussjoni l-użu tal-Malti. Għanna nitalmu l-Malti b'modi differenti, għandu jiġi offrut il-Malti bħala lingwa barranija, jew nissoktaw bit-talim kif kien ġej sissa, kif kienet isir sissa. Dwar dan ser niddiskutu l-ewwel parti tal-programm mal-Ministru Evarist Bartolo. Arena jibda. Kif għedtilkom magħna għandna lill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol il-Ministru Evarist Bartolo, grazzi tal-li qiegħed magħna hawnhekk illum. U propju inqalat ħafna polemika fuq kummenti li jingħataw fuq kif għandu jsir it-tagħlim tal-Malti. Ħanibdew mistoqsijiet diretti. Sissa, kif qed jiġi mgħallem il-Malti u x'rekwiżiti hemm biex tidħol f'istituzzjonijiet terzjarji bħal pereżempju l-ewwel ħaġa x'rekwiżiti hemm biex tgħaddi mill-famuż eżami tal-Junior LICU. U mbagħad eventwalment biex tkompli tipproċedi għall-istituzzjonijiet terzjarji, jiġifieri mhux biss l-Università ta' Malta ma anki l-EMCAST u l-Istitut il-Higher Secondary u l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. Mela, l-ewwel nett aħna issa nemmnu li jridu nagħmlu minn kollox biex insaħħu t-tagħlim tal-Malti. Aħna huwa importanti ħafna li fis-seklu 21 niżguraw li nagħtu futur lil-sienna. U għaliex qed ngħid hekk għax għalija l-ikbar periklu li qed jiffaċċja l-sienna llum huwa periklu reali għax li noqdu nivvintaw u nimmaġinaw perikli oħra jien ngħid m'għandniex il-lussu għax tant hemm affarijiet serji li jridu jsiru u affarijiet veri li hija ħasra li nintilfu fuq l-immaġinazzjoni ma tagħmlilniex ġid. L-ikbar riskju li qed jiffaċċja pajjiżna hu l-internet online, il-preżenza kemm il-Malti għandu preżenza online. Illum tfal minn età żgħira isibu kontenut fuq it-tablet, fuq il-mobile, fuq il-computer li ħafna u ħafna minnu mhux bil-Malti. Ġifieri diġà it-tfal tagħna minn età żgħira esposti għall-inqas tħaddim tal-Malti fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Din hija xi ħaġa li rridu nieħdu bis-serjetà għaliex jekk ma naħdux bis-serjetà hemmhekk se jkollna l-perikli. Għaliex fi-studju li sar ftit ilu jirriżulta li l-Malti huwa wieħed fost l-aktar 4 ilsna fil-periklu. Miegħu hemm l-Iżlandiż, hemm il-Litwan u hemm il-Latvjan. Isna Ewropej. Biex taqgħad kif illum nużaw il-mobile biex nibagħtu messaġġi lil xulxin u x'Malti nikbu fih ħalli line barra, ħalli sink barra, ikteb biex tinftiehem inti mhux dak ukoll huwa xi ħaġa li min jistudja l-lingwa jaf li ħalli effett, ġifieri lingwi oħra qed jaraw kif dak ħalli l-effett. Issa għall-mistoqsija tiegħek. L-ewwel nett iridu ngħidu li l-Università ta' Malta hija l-università li tiddeċiedi x'suġġetti għandu jkollok biex tagħmel il-korsijiet l-università. Ħanagħmluha ċara u dik tibqa' l-università tiddeċiedi. L-istess jagħmel l-EMCAST u l-istess jagħmel l-istudji l-Istitut tal-Istudji Turistiċi jiddeċidu huma. Bħalissa hija l-università biss li tgħid isma' irid ikollok il-Malti biex tidħol tagħmel il-korsijiet. Jekk inti Malti hija l-università li qed tgħidlek hekk. X'ifisser? Ifisser li bħalissa jekk inti Malti u qiegħed tistudja fis-sistema tagħna u bil-qiegħda ħdejk hemm Taljan
li qed jistudja miegħek fl-iskejjel f'Malta u jiġi biex jagħlaq 18-19 sena u jrid jidħol l-Università ta' Malta, dak għandu vantaġġ fuqek għax mhux mistenni li jagħmel il-Malti għax mhux Malti. Aħna qed ngħidu li min qed jistudja fostna u hawnhekk fl-iskejjel tagħna ikun obbligat li jagħmel il-Malti. Ħalli ma nagħtu vantaġġ u żvantaġġ lil ħadd. Issa, il-mistoqsija kienet fejn hemmhekk jidher li hemm bil li ġifieri nies barranin li ikunu Maltin, ikunu hawn Malta jistudjaw il-Malti, però dawk il-ġenituri Maltin. Ħanwaqfek ftit Ramona għax hemm xi ħaġa oħra li hu importanti ngħiduha u li s'issa ma ntqalitx. Mhuwiex bis-seg biss tal-Malti li tista' tidħol fl-Università ta' Malta jekk inti Malti jew Maltija. It-tfal ta' dawk li jaħdmu fl-istituzzjonijiet Ewropej fi Brussell u fil-Lussemburgu għandhom programm apposta għalihom tal-Malti. Dal-programm għandu l-eżamijiet tiegħu u l-Università ta' Malta tirrikonoxxi dak il-programm li mhux l-eżami tal-Metzek. Ġifieri importanti li ngħiduha din jien naqbel l-Università tagħhom dak iċ-ċans, imma jien qed ngħid tajna dak iċ-ċans li tfal Maltin li qegħdin fi Brussell u fil-Lussemburgu. L-istess ċans m'għandux jingħata li tfal Maltin f'Malta, speċjalment meta niġu biex nitkellmu fuq tfal fejn hemm żwieġ imħalta, fejn inti għandek il-mamma jew il-papa biss li hija jew huwa Malti u l-biċċa kbira llum ħafna miż-żwieġ imħallat mhuwiex ma' Ingliżi, mhuwiex ma' nies li jitkellmu bl-Ingliż, imma ma' nies li jitkellmu bil-Pollak, bil-Ukrejn, bil-Russu, bl-Ungeriż. U allura ħafna drabi f'dik il-familja bilkemm ma ngħidx li jitkellmu jew jippruvaw jitkellmu bi 3 lingwi differenti bil-Malti, b'daqsxejn Ingliż biex jiftehmu bejniethom u bil-lingwa tal-om jew tal-missier, m'għandniex naħsbu f'dawk it-tfal ukoll. Fil-waqt li forsi hemm xi nies li jifhmu li għandna naħsbu f'dawk it-tfal, anzi jaraw idea tajba li jekk inti qed toqgħod Malta tajjeb li jkollok livell ta' Malti u tiġi mgħallem Malti. Però fil-każ ta' żewġ ġenituri Maltin li għandhom it-tfal Maltin. Allura il-mistoqsija tqum orrajt biex ma toħroqx diskriminazzjoni bejn dawn it-tfal u tfal ta' barranin jew tfal ta' żweġijiet imħaltin ser toffrilhom Malti li jkun eħfef mill-Malti li mdorrijin. Mhux se jkun eħfef. Mhux ser ikun hemm. Jiġifieri jekk ħadd titgħallem il-Malti bħala lingwa barranija mhux ser tkun eħfef? Mhux se jkun eħfef, ikun mgħallem mod differenti. Jiġifieri bħalma inti titgħallem l-Ingliż bħala l-sim barrani u jiena dejjem insemmi għaddin aħna niftaħru li f'dal aħħar 50 sena, iktar minn 50 sena, ġew aktar minn miljun ruħ ġew jitgħallmu l-Ingliż bħala l-sim barrani. Ma jfissirx li huwa eħfef minn dawk li jitgħallmuh fil-pajjiżi fejn jitkellmuh l-Ingliż u fejn iħaddmuh, jiġi mgħallem b'mod differenti. Ma pereżempju jekk tara it-TEFL courses u il-foreign students li jiġu hawn Malta, ovvjament f'perjodu ta' ġimagħtejn u 4 ġimgħat. Mhux għal dak il-korsijiet qed ngħidlek għax hawn min jiġi għal korsijiet ta' 3 xhur u min jiġi għal korsijiet itwal. Ġifieri dawn se jkunu korsijiet li jibdew minn meta jkollok 5 snin sa meta mill-inqas tagħlaq 16 sena, jiġifieri mifrux fuq 11-12 sena. Ġifieri il-korsijiet mfasslin b'mod li inti jekk qed tgħid jien għandi l-ewwel livell. Aħna meta qed nitkellmu fuq l-iskola primarja u sekondarja, il-biċċa kbira inti titkellem fuq 3 livelli. Mill-ewwel livell, għat-tieni livell, għat-tielet livell. U x'inhu s-suġġett u x'inhu l-ilsien, inti trid tagħmlu b'dak il-livell. Ġifieri għalhekk mhux veru li tbaxxija ta' standards u hekk, huma tiġi mgħallem mod differenti. Pereżempju, illum għandna tista' titgħallem it-Taljan, tista' titgħallem il-Franċiż, tista' titgħallem l-Ispanjol, tista' titgħallem il-Ġermaniż. Dak ukoll fil-livell 3 jrid ikun. U llum inna ngħidha din, mela għandna tfal barranin jitgħallmu fostna. Jistgħu jitgħallmu it-Taljan, jew il-Franċiż, jew il-Ġermaniż, jew l-Ispanjol. Għaliex m'għandhomx ukoll jistgħu jingħataw u jitgħallmu l-Malti. Ġifieri anzi jien ngħid li f'dak il-każ il-Malti għandu jkun obbligatorju. Imma iktar minn dan kollu rridu ngħidu li meta naraw it-tfal tagħna li jagħmlu s-sekk, issa qed nitkellem fuq tfal Maltin, ġenituri Maltin. biss li għaddu. Aħna diġà l-aħħar 5 snin
qed jgħaddu 10% iżjed milli kienu jgħaddu qabel. Jien m'iniex sodisfatt. Li qabel kienu jgħaddu 51% u llum jgħaddu ftit iktar minn 61% mill-tfal kollha f'dik l-età. Aħna jispiċċaw qisu xi 4200 kull sena. Jien m'iniex sodisfatt li 60% u l-40% l-oħra. Dak ma jeżistux, ma rridux naraw kif nagħmlu. U l-istess, allura tgħidli biex jgħaddu iżjed baxxi l-istandards, le, biex jgħaddu iżjed nofru programmi adattati imma bi standards għoljin. Il-ġimgħa li għaddiet kellna kontroversja f'pajjiżna fuq il-bypass, l-imbirka bypass tal-Mellieħa. U kien hemm kontroversja kbira li minn qal isma' dan se ndejqu il-lejns hawn. Jekk aħna favur u jiena naqbel li ma ndejqux il-lejns ta' bypass għandna ndejqu il-lejns tal-edukazzjoni, jiena naħseb li l-edukazzjoni għandna kemm jista' jkun inwessaw, imma basta jkunu programmi ta' kwalità, programmi ta' standards għoljin. U jiena nemmen li nistgħu ntejbu l-affarijiet, jiġifieri jiena irrid insellem lil dawk li ifasslu dawn il-programmi tas-SEK jew bil-Malti taċċess u x'hekk iċ-ċertifikat tal-edukazzjoni sekondarja għax hekk jismu. Imma naħseb li jridu nagħmlu l-Malti, speċjalment norbot ma' dak li qed ngħid fil-bidu. Fi żmien fejn irid ikun attrajenti u ħaj u interessanti għax huma ħafna mill-materjal li qed jaraw it-tfal illum u adolescenti mhux bil-lingwa Maltija, bil-mod fuq online, irridu naraw kif nagħmlu l-Malti interessanti u relevanti għalihom. U jiena nappella lil min jagħżel il-kotba u l-letteratura li jagħmlu l-adolescenti tagħna, għażlu letteratura li qed tinkiteb illum. Għandna ħafna kittieba tajbin, għażlu kittieba fejn it-tfal tagħna, l-adolescenti tagħna ta' 13, 14, 15-il sena jistgħu jaraw dik il-ħajja li qed jgħixu huma u mhux Malta ta' 80 sena ilu. Ħalli mbagħad min irid jagħmel il-Malti u jispeċjalizza fil-Malti jagħmel l-istorja tal-letteratura ta' Malta, il-kittieba kbar tagħna x'għandna kittieba kbar ħafna aħna fl-istorja tagħna. Imma ejja nagħmlu il-Malti ħaj u interessanti. Tifhem però l-ironija li qed isibu n-nies li jgħidulek sewwa mela tfal Maltin imweldin Malta minn żewġ ġenituri Maltin u qed iqisu jisser ikollhom il-possibilità li jqisu l-lingwa Maltija bħala lingwa barranija. Le, ma jistgħux jagħmlu hekk. L-insim barrani, il-Malti bħala insim barrani ma jistgħux jagħmlu tfal ta' ġenituri Maltin. Ġifieri jien ngħid li dawk it-tfal ta' żwieġ imħalta. Inti ta' żwieġ imħalta tgħid mhux ta' nies. Tfal ta' żwieġ imħalta għandna nagħtu każhom. Tfal ta' żwieġ imħalta għandna nagħtu każhom li huma fil-ħajja tagħhom ta' kuljum ma jħadmux il-Malti biss bħala lingwa ewlenija tagħhom għax kif qedlek biex jiftehmu ġo dik il-familja aktarx li jkissru b'żewġ lingwi differenti jew bitlet lingwi. In-naħa l-oħra tal-munita, però hawn min jgħidlek sewwa jiena ġenituri 2 Maltin, għandi it-tfal Maltin, però nibagħthom private school li nafu jew church school li nafu li jitkellmu bl-Ingliż, id-dar jitkellmu bl-Ingliż u mhumiex tajbin il-Malti. Hemm ċertu private schools partikolari li għandhom livell baxx ħafna ta' kemm jgħaddulhom nies fil-Malti. Allura dak mhux se toħloq diskriminazzjoni jew mbagħad? Aktarx li minn dawk kull sena hemm xi 200 li jew ma joqogħdux għal SEK jew jekk joqogħdu ma jgħaddux. U l-biċċa kbira huma fis-sitwazzjoni li semmejt. Il-mistoqsija għandha tkun għal dawk għandu jkun hemm programm apposta u jiena naħseb li l-kontroversja propja kollha kemm inqalet fuq dan il-grupp. Mhux hekk? Fuq dan il-grupp. Għax hemm min jgħidlek Ingliżati, ksoħat, kolonjaliżmu. Wieħed jista' joqgħod juża dawk it-tikketti ma jiena ngħid. Jekk aħna u din nagħmilha bħala mistoqsija. Jekk aħna tfal ta' ġenituri Maltin li bħalissa qegħdin jaħdmu fi Brussell mal-istituzzjonijiet Ewropej, ħafna minnhom dawn huma ġenituri li ħadmu l-Malti anke għax-xogħol tagħhom għax huma jew interpreti jew tradutturi. Jisek li mhumiex hekk u qed jagħmlu xogħol ieħor fl-istituzzjonijiet Ewropej, imma huma t-tnejn ġenituri Maltin, però qed jgħixu fi Brussell jew fil-Lussemburgu. Għal dawk ħsibna programmi, dawn jattendu l-iskejjel Ewropej. Għal dawn ħsibna programmi u dawk il-programmi huma rikonoxxuti mill-Università ta' Malta. Ħadd ma ndaħli l-Università ta' Malta, ħadd ma qal l-Università ta' Malta għamel hekk, ħaddu l-inizjattiva u din saret. U jiena naqbel li tagħti ċans lil dawk it-tfal. Mela dawk it-tfal Maltin
ta' ġenituri Maltin, it-tnejn Maltin, imma jgħixu fi Brussell u fil-Lussemburgu, għandhom dak iċ-ċans jagħmlu dak il-programm. Jiena nsaqsi, dak il-programm ma jistgħux jagħmluh ukoll tfal ta' ġenituri f'sitwazzjoni li jista' jkun iswa simili? Qed insaqsi, imma żguru li rridu nsaħħu il-Malti right across mingħajr ma nbaxxu l-standards. Żewġ mistoqsijiet tal-aħħar, l-ewwel ħaġa, din id-deċiżjoni hija magħmula jew għadha fuq il-mejda mifruxa fuq il-mejda l-konsultazzjoni? Naħseb jiena li nsaħħu it-tagħlim tal-Malti, naħseb mhix kwistjoni tal-li tikkonsulta xew le kulħadd jaqbel, naħseb li għandna nsaħħu. Imma fuq din id-deċiżjoni ma tantx kien hemm min qabel, ġifieri kien nsaħħu t-tagħlim tal-Malti. Mhux li nsaħħu t-tagħlim tal-Malti, però deċiżjoni li tiġi malma il-Malta bħala lingwa barranija kien hemm ħafna polemika. Żgur li imma jiena l-polemika fimta għax inftemet li l-Malti bħala l-sim barrani se jagħmluh il-Maltin. Jiena fimt li għalhekk il-polemika għax kien hemm min qal le jekk huwa għatfall barranin u aħna għandna nobbligaw. Jiena ngħid li min jgħix fostna għandna nobbligaw li jitgħallem il-Malti b'rispett lejna u anke biex ikollna soċjetà fejn nifhmu aktar lil xulxin. Imbagħad il-mistoqsijiet l-oħra u l-MCAS u l-ITS għandhom ukoll ikollhom biex tidħol tistudja fihom irid ikollok ħakma tal-Malti. Jiena ngħid li ejja nagħmlu minn kollox biex iktar tfal, iktar żgħażagħ ikollhom ħakma tajba tal-Malti li jistgħu jużaw tul ħajjithom. U permezz ta' dan it-tweġiba rispondejt li wkoll it-tieni mistoqsija li kont se nistaqsi. Grazzi ħafna Ministru talli ġejta hawnhekk magħna wkoll waqt il-programm Arena. Aħna ser immorru għal mument ta' riklam ibqgħu magħna x'baqgħet tieni parti tal-programm ser inkomplu wkoll niddiskutu fuq l-użu tal-Malti fis-soċjetà Maltija. Bqgħu magħna. Gawdi aktar Melita bi 3 GB ta' mobile data għal €25 fix-xahar. Hi, my name is Samuel and I'm gonna share with you something that you're gonna find really hard to believe. Follow Samuel on his time-traveling adventure in Samuel and the Magic Tooth. The book is available for sale from the Malta Community Chess Fund Foundation offices in Valletta, from San Antone Palace, from leading bookshops, or by visiting mccf.store. Tini parti ta' dan il-programm wara ir-riklamat kemm kellna l-Ministru Evarist Bartolo, il-Ministru li kjarifika l-ewwel ħaġa li l-Malti, l-option l-għażla tal-Malti li jiġi mgħallem bħala lingwa barranija ser tiġi offruta prinċipalment lil tfal ta' ġenituri barranin. Imbagħad ser isiru konsiderazzjonijiet ukoll għal tfal li jkollhom ġenitur wieħed barrani u ieħor Malti li jistgħu jsibuha diffiċli sabiex jitgħallmu il-Malti kif inhu mgħallem illum. U wkoll l-option l-għażla il-mistoqsija x'għandu jsir għal dawk il-ġenituri li jgħallmu li jitkellmu ma' tfal tagħhom bl-Ingliż. Però prinċipalment il-Ministru assigura li l-Malti li jiġi mgħallem bħala lingwa barranija hu intenzjonat għal barranin u mhux għal ġenituri Maltin. U ser inkomplu diskussjoni u ser infetħu naqra wkoll id-diskussjoni issa mhux biss fuq din il-deċiżjoni jew inkella fuq din l-għażla li possibilment jista' jkun hemm iżda anke dwar l-użu tal-Malti fis-soċjetà Maltija għandna Dr. Frank Fabri hawnhekk Ministeru tal-Edukazzjoni kif ukoll Dr. Adrian Grima li huwa lecturer. Grazzi talli tinsabu magħna. L-ewwel ħaġa nieħu akkaldu l-impressjonijiet tagħkom fuq id-diskussjoni inqalgħu wkoll polemiċi fuq dak li kienet jiġi diskuss riċentament fuq l-għażla tal-Malti bħala option li tkun ta' lingwa barranija. Adrian. Jien naħseb li essenzjalment il-kwistjoni hija l-preżent u l-futur tal-Malti. U naħseb jien ukoll hija l-preżent u l-futur tal-koeżjoni soċjali tagħna u kulturali, ġifieri aħna se jkollna edukazzjoni illi tiddiskrimina bejn l-istudenti, li tiffret l-istudenti skont x'inhuma l-ġenituri tagħhom fuq skont jekk jażlux li jkellmu lil uliedhom
il-ġenituri bl-Ingliż jew bil-Malti? Jew se naħdmu favur soċjetà kif titlob il-Kostituzzjoni u kif jitlob id-dokument li l-Ministeru tal-Edukazzjoni stess ħadem biex ikonna soċjetà aktar bilingwi. Issa ma jeżistix bilingwiżmu perfett. Jiena qatt min se nitkellem l-Ingliż u l-Malti u l-Taljan u l-Franċiż eżatt bl-istess mod, anke għaliex probabbilment l-Ingliż se nużah ftit iżjed f'ċerti oqsma, l-Malti fuq oqsma oħrajn, forsi se nkun iktar b'saħħtiegħu, inqas b'saħħtiegħu. Bilingwiżmu perfett ma jeżistix, imma il-mira tagħna x'inhi illi niddistingwu bejn tfal differenti. Għarek mux għet nifmek sew, inti iktar propens biex tkun favur one size fits all, f'dak li rigwarda l-lingwa Maltija, ġifiri jekk inti għandek żewġ ġenituri Maltin, jekk inti għandek ġenitur barrani u wieħed Malti, u jekk għandek żewġ ġenituri barranin u forsi anke twelid barra minn Malta u ġejt hawnhekk titgħallem il-Malti bl-istess mod? Ramona, aħna qed nitkellmu fuq soċjetà waħda, li hija mimlija diversità. Diversità illi fiha infisha mhix ħaġa ħażina, laqqa xejn. Imma hija soċjetà li ma tistax tibda tiddiskrimina u tifret u tagħżel law jew le. Irid ikollna almenu bażi waħda komuni li hija s-sistema edukattiva tagħna. Le? Ġifieri li l-Malti jibqa' jiġi mgħallem kif qed jiġi mgħallem? Il-Malti, l-Ingliż, il-Matematika, dawk huma tliet suġġetti ewlenin tagħna. U aħna id-dmir tagħna bħala edukaturi li nagħtu l-aħjar edukazzjoni possibbli f'dawn it-tliet suġġetti u fl-oħrajn lill-istudenti kollha. Mela, ħadd il-kummenti, ir-reazzjonijiet inizjali tiegħek, ir-reazzjonijiet issa ta' Franke. Adrian qed jgħid il-Malti għandu jibqa' jiġi mgħallem kif inhu aħna soċjetà waħda u kulħadd għandu jitgħallem il-Malti bl-istess mod. Il-Ministeru bla dubju ta' xejn u bla tlaqliq ta' xejn huwa favur il-Malti. Il-Ministeru huwa favur it-tfal kollha jitgħallmu il-Malti. Ġifieri il-Ministeru fl-ebda punt, fl-ebda moment ma pronunzja lilu nnifsu b'mod differenti minn dan. Konċettwalment naqbel u viċin ħafna dak li qal Adrian, però ma nħossniex komdu li naqbel fuq li noffru żarbun ta' sajż wieħed li tfal kollha bl-istess mod. Fil-fatt, is-sistema edukattiva Maltija jiena ngħid tard. Ikkorreġuni naqra, bħalissa tfal barranin obbligati li jkollhom il-Malti wkoll jew Iva. obbligati jkollhom il-Malti. Sallum għadna qed nagħmlu Malti wieħed għandna wkoll il-Malti għal barranin, però naturalment sallum meta t-tifel u t-tifla tasal fit-tmiem taċ-ċiklu sekondarju tal-esperjenza edukattiva tagħha tista' tpoġġi biss għal karta ta' eżami partikolari illi biha tiftaħlek jew talaqlek. Sallum nafu li 61% tal-istudenti li jgħixu f'Malta u Maltin naturalment qed jirnexxielhom jiksbu jgħaddu minn dan l-eżami, imma għandna wkoll li 39% ta' studenti oħrajn li mhumiex qed jgħaddu minn dan. U meta nkumpara pereżempju ma' suġġetti oħra mal-Ingliż, għandna iktar tfal Malti li qed jgħaddu mill-Ingliż, għandna iktar tfal Malti li qed jgħaddu nippreferi ma nidħolx mill-matematika. fil-kwistjoni li qabel il-Malti mal-Ingliż. Nippreferi nitkellem fuq il-Malti qegħdin nitkellmu fuq il-Malti. Imma bħala ċifri kif Ma biex nagħti pereżempju spunt ieħor ta' kemm aħna favur il-Malti, aħna bħalissa internament qegħdin niddiskutu ħafna bis-serjetà u naħseb li maħniex il-bot mill-inwettquha li pereżempju anke suġġett bħal-matematika jibda jiġi mgħallem u assessjat bil-Malti wkoll. Mhux biss bl-Ingliż, għaliex hemmhekk għandna riċerka b'saħħitha ħafna f'idejna illi turi illi t-tfal qed impoġġulhom żewġ ostakli, l-ewwel ostaklu lingwistiku, imbagħad l-ostaklu tal-matematika, f'eżami tal-matematika. Allura għaliex għandna nżommu l-ewwel ostaklu fil-lingwa. In-naħa l-oħra bħala Ministeru qed naħdmu ħafna u f'dal aħħar snin sar ħafna xogħol naturalment għad li tisir ħafna iktar illi ma nħallux sistema waħda riġida li tkompli tnaqqi tagħżel tkun superva, tkun kważi anki kattiva ma' faxex partikolari ta' tfal. Tlifna wisq tfal minn sistema edukattiva minħabba deċiżjonijiet li ħadna aħna l-awtorità b'kapriċċ għax hija komda. Illi kolli sillabu wieħed, illi kolli eżami wieħed, u ngħid isma' dina hija riga, jien nistaqsi ħafna mistoqsijiet fuq dik ir-riga wkoll, ma forsi jkollna ċans niddiskutuha flimkien,
din l-imbirka riga jekk it-tifel dik ir-riga ma toqgħodx għalih, jekk il-qalziet li xtrajtlu s-sajs tiegħu huwa wiesa jew dejja. Allura it-tifel mhux tajjeb jew il-qalziet li xtrajt li t-tifel mhux tajjeb. Il-puntu li l-Malti huwa kkonsidrat bħala wieħed mill-4 lingwi fl-Ewropa li huwa kkonsidrat li f'riskju li jintilef. Wieħed isaqsib din id-deċiżjoni li qed nieħdu qed nirriskjaw li nitilfu aktar il-Malti jew qed nirriskjaw li nsaħħu l-Malti? Ara, jiena sinċerament ma nafx x'inhi din ir-riċerka li tgħid li l-Malti huwa qrib li jinqered jew li qed jissogra li jinqered. Jien li nista' ngħid huwa li ċertament mhuwiex fis-sitwazzjoni ta' xi lingwi li semmew riċentement fil-mezzi tax-xandir jew fil-mezzi soċjali bħal Galliku pereżempju fl-Irlanda jew l-Iskozja. Ċertament mhux f'dik is-sitwazzjoni. Jien naħseb il-kwistjoni hija il-Malti u di għalluda li Frank semmija fil-fatt Frank, il-Malti huwa għodda għall-edukazzjoni, huwa għodda għall-integrazzjoni soċjali, meta aħna noħorġu ngħidula il-bużżieqa tal-iskola u noħorġu hemm barra fit-triq fuq il-post tax-xogħol meta niltaqgħu man-nies. F'Malta x'aħna f'Malta ngħixu, għandna bżonn l-Malti u għandna bżonn livell elementari ta' Malti. Ġifieri jekk inqassru dik ir-riga li beda jitkellem fuq. Għax tgħidu hekk hemm, ma mhix il-pożizzjoni tagħna dik, mhix il-pożizzjoni tagħna. Jekk inqassru dik ir-riga li qed nitkellmu fuqha għal barranin pereżempju, jew għal Maltin li jitkellmu li jażlu li jitkellmu bl-Ingliż, ifisser li se jkollna nies li huma iktar kapaċi, adulti iktar kapaċi l-qudiem, jew se jkollna inqas ħiliet, inqas kapaċità. Veru illi is-soċjetà tagħna il-naqra li aħna, ma anke f'dik in-naqra hemm diversità kbira Ramona. 450,000 ruħ li ngħixu f'Malta llum mhux Maltin biss hawn ħafna nazzjonalitajiet. Jien naħseb li huma riżorsa straordinarja għal pajjiżna u ma naħsibx li qed nużawha biżżejjed, naħseb li għandna niżviluppaw ħafna iżjed l-għarfien tagħna ta' lingwi oħrajn apparti l-Malti u l-Ingliż, ċertament. Imma veru teżisti diversità fis-soċjetà tagħna, imma allura minflok inqassru r-riga tal-ħiliet li nixtiequ li jkollhom kull l-istudenti kollha, tfajliet, subien, ġejjin minn tfal ta' Ġermaniżi, Franċiżi, Maltin u Franċiżi, Marokkin u Maltija, ġejjin minn fejn ġejjin, huma minn huma, twal osra ħoxnin irqaq, huma minn huma, daw għandhom ikollhom għamilu bażi ta' ħiliet li fuqhom jistgħu jibnu ħajjithom il-karriera tagħhom imma anki il-ħajja tagħhom mod sieħ. Allura kemm inżid tal-punt. Aħna nemmnu illi aħna maħniex kollha l-istess. U allura l-edukazzjoni, u għaw naqbel perfettament, l-edukazzjoni tagħna fl-iskejjel trid tkun immirata biex kull tifel u kull tifla naddattaw ruħna għal-ħiliet tagħhom. Imma biex intellawhom, mhux biex inħallhom hemm. Jiġifieri jekk jiena it-tazza tiegħi nofsa vojta. Ma pereżempju issa il-Ministru meta saqsejtu din id-domanda għalli li aħna mhux ser imbaxxu il-livell, però ser ikunu livelli differenti kif jiġi mgħallem, però ma jfissirx li huwa iktar baxx mill-livell li hemm bħalissa, għax din hija proprju li tinkwieta lin-nies il-ġenituri għax imbagħad tinħoloqlok ukoll mistoqsija ta' jiġifieri it-tfal ta' ġenituri Maltin ser ikollhom Malti iktar diffiċli minn dawk it-tfal ta' barranin allura ser jiġu diskriminati speċjalment iktar elementari. Din hija problema reali, ġifieri jiena ma nafx għandu f'moħħu, ma nafx qalu, ma nafx għandu f'moħħu l-Ministru, naturalment dik hu biss jista' jweġibha. Imma aħna lek qed ninsistu, sa nispjega meta ngħid aħna nispjega ftit forsi ftit iktar tard. Aħna lek qed ninsistu li aħna rridu nimmiraw bħala pajjiż għax aħna pajjiż kburi, le? Pajjiż li jrid ikun fost l-aħjar, mela aħna rridu nimmiraw għall-aħjar ħiliet u rridu ngħinu lil kulħadd u minnu ġej minn fejn ġej biex jasal sem. Irridu ninvestu l-ħiliet tagħna u r-riżorsi. Frank, ħajitbaxxa dan il-livell tal-Malti Ministru assigura li jiena ma nħoġ biex meta nisma' dan it-tip ta' argument. Jiena għaliex irridu tluqhom il-punt li l-Ministeru għadu qas ippronunzja ruħu fuq il-kwistjoni. Imma qed nisimgħu min qed jitkellem fuq il-pożizzjoni tal-Ministeru. Jiġifieri kif xi ħadd ħa pożizzjoni fuq deċiżjoni li aħna naqqas ikkomunikajna fil-verità. Ninkwieta il għaliex
tajjeb li tikkampanja favur il-Malti, sejna waħed minn dawk il-Malti studjajtu f'livell avvanzat, ġifieri għandi il-masters tiegħi, mhux id-dottorat, il-masters tiegħi fil-Malti, u bħala uffiċjal nikkomunika bil-Malti, ġi nippromovi ħafna il-lingwa Maltija, nippromovija ħafna, ġifieri produpi ta' xejn jiena qiegħed fuq in-naħa ta' dawk li huma favur it-tisħiħ tal-lingwa, l-letteratura, l-ħsieb, l-argument Malti. Però biex nagħmlu dan irridu nsaħħu wkoll il-Malti li għandna llum fl-iskejjel tagħna u li qegħdin nagħmlu llum u aħna dak li rridu, aħna rridu nsaħħu l-Malti, mhux indajfu l-Malti, ġifieri aħna nafu anke minn riċerka internazzjonali li t-tfal Maltin mis-sistema edukattiva tagħna minħabba sillabi esaġerati b'ħafna kontenut u b'letteratura li mhix meqjusa tajjeb għall-età ta' tfal tagħna. Tajjeb? Din hija xi ħaġa li forsi jkollna ċans li nitkellmu jien nixtieq jiena li l-tfal tagħna jkollhom ċans jistudjaw letteratura ta' Adrian, pereżempju, mhux qed nissottovaluta ġganti ħassiba Maltin, però hija tant evidenti li t-tfal tagħna qed intuhom letteratura li għadhom ma maturawx għaliha, pereżempju, u allura l-metafora, u allura s-simboliżmi, allura l-ħsieb, ir-realtà, il-kuntest li nkiteb fiha mhux qed jirrelataw magħha għax Malta tal-lum tant inbidlet, tant imxiet differenti, hemm detachment, hemm konnessjoni bejn l-esperjenza tat-tifel u l-esperjenza tal-awtur. Imma din hija tort ta' min jażel is-sillabu, jew tort ta' kittieba Maltin li forsi ma ġġornawx ma' żminijiet. Anzi, Malta għandna kittieba, għandna lil Claire, għandna lil Adrian, għandna lil Emanuel, għandna numru sabiħ ta' kittieba. Għandna numru sabiħ ta' kittieba. Jistgħu jintużaw fl-iskejjel. Ma le, ma nagħtux Adrian x'intuża fl-iskejjel, naħseb nista' ngħid xejn aktar jiena għax għandi iktar idea fuq dak li qal Frank mhux veru jrid jitjieb il-kontenut bla dubju. Ismani, kemm il-tekst tiegħek il-ktieb tiegħek qiegħed fil-sillabu tal-Malti. Kemm il-letteratura. Il-kejl għandu jkun ukoll fis-sillabus, għax m'għandux fis-sillabu, għax ma jkunx ikun hemm kitbiet ta' nies li għadhom ħajjin. Ramona, ser ikollhom. Għandhom, le Frank għandhom. Sallum il-kodba ta' Claire sal-din is-sena skolastika it-textbooks definiti li jintużaw fis-sillabi huma dawk li huma. Issa vera hemm xi ħaġa ta' Claire, imma xi ħaġa. Le maħniex kuntenti, aħna rridu kwalità aħjar. Aħna rridu iktar. Bla dubju. Biex nuri li aħna mhux imbaxxu rridu, aħna rridu nollu ħafna iktar anzi biex it-tfal Maltin kontra dak li qed tgħidilna l-OECD meta t-tfal tagħna jpoġġu għal Pisa jagħmlu bl-Ingliż veru. Però it-trends huma simili ħafna. It-tfal Maltin huma fjakki ħafna fil-ħsieb, fl-analiżi, fl-aspett kritiku. Aħna rridu nsaħħu Ekku. Meta tgħidli aħna l-lecturers. Meta ngħid. U hekk se nagħmlu. Fil-fatt jekk tippermettili. Fil-fatt bħalissa għaddej eżerċizzju li f'Malta qatt ma sar fejn is-sillabi qed jiġu riveduti kollha mill-bidu. U qed nagħmluh mal-għalliema. U qed nagħmluh mal-esperti tagħna. Tajjeb ħalli kemm jista' jkun ikollna sillabi mhux mibnijin fuq ħabs lillum bit-teknoloġija, eċetera, tista' takkwistah malajr ħafna u barra mill-iskola, imma se jkollna mis-sena d-dieħla introduzzjoni ta' sillabi ġodda fejn l-tfal Maltin tagħna intuhom sillabi ta' kwalità li bihom intuhom iċ-ċans jirriflettu, jaħsbu, jiżbaljaw. Għax ċans niżbaljaw magħna tant kemm għandna sistema aħna u sillabi ejja ħammexxu għax hemm l-eżami u l-importanti li nagħmel is-sillabu esaġerat li għandi, menti se naqsu s-sillabu, ma jfissirx se tnaqqas il-kwalità, morru għajdu hekk lil Singapore illi għandha l-aqwa ekonomija kważi fid-dinja, l-aqwa sistema edukattiva fid-dinja, daw kienu naqsu s-sillabi kollha tagħhom. U kienu qalu għax aħna rridu deep learning, irridu naqsu l-kontenut biex it-teacher jgħu jgħalem. Dak li qegħdin ngħidu li se nagħmlu aħna Adrian. Anzi, Ramona, jiena fil-fatt rrid ngħid dan, ġifieri jiena naqbel perfettament ma' Frank u qed ngħid naqbel mhux għax jiena illum ma nagħllimx fl-iskejjel primarji u sekondarji, għallimt fis-sekondarja, imma ħafna min-nies li aħna nitkellmu magħhom meta ngħid aħna ħanispjega l-għaqdiet u l-istituzzjonijiet marbutin mal-Malti u essenzjalment mal-Ingliż dawn huma qed niltaqgħu biex niddiskutu l-iżviluppi li għandna u se noħorġu b'pożizzjoni pubblika li nispera li
ħadd intlaqa b'mod kostruttiv għax hija kostruttiva. Imma, il-punt huwa illi barra Pożizzjoni pubblika għal dak li ħabbar il-Ministru. Eżatt, għasna ċans, nieħdu pożizzjoni bħala Ministeru, sa naħdu għal-pożizzjoni, ġifieri sa nippronunzjaw il-pożizzjoni tagħna bħala Ministeru. Ma tistax tqabbes id-debba mbagħad. Però ejja nkunu ejja npoġġu kollox, għalhekk n-nies minn qed isegwi. Jiena naturalment biex ngħidilkom meta se toħorġu jew meta ma toħorġux, imma jekk se toħorġu pożizzjoni fuq pożizzjoni tal-Ministeru, tuna ċans toħorġu bil-pożizzjoni għal Il-punt huwa illi aħna għandna opportunità straordinarja illi nagħmlu dak li qed jgħid Frank mingħajr ma niddiskriminaw, mingħajr ma nissegregaw għax aħna għandna bżonn soċjetà illi fiha kulħadd iħoss illi jista' jasal sal-milja tal-kapaċitajiet tiegħu. Jekk jien kapaċi nitgħallem daqshekk Ingliż, għaliex se tgħidli li jiena għax għandi t-tali xogħol jew it-tali vokazzjoni jew għax Ingliża jew Maltija jew ma nafx jew minn fejni u hemm bżonn nitgħallem daqshekk biss. Aħna nixtiequ il-sistema edukattiva bħalmi fil-pajjiżi kollha, inkluż is-Singapore, inkluż l-Iżlanda, fejn l-tfal fil-primarja jitgħallmu, jien mhux qed ngħid li għandna nagħmlu hekk, imma tfal fil-primarja tal-Iżlanda li mhux pajjiż li baqa' lura ħafna hija ngħidu hekk le l-Iżlanda, daw jitgħallmu is-sagas medjevali bl-amment. Baqgħu lura l-Iżlandiżi għandna bżonn nagħmlu bħalhom, ma naħsibx jien, imma għandna letteratura għaġġornata hemm bżonn iżjed fl-iskejjel. Għandna bżonn iktar attenzjoni lejn l-individu, għandna bżonn iktar riżorsi għall-għalliema biex minflok kif kienet jgħid tajjeb ħafna Frank, irridu jiġru biex jaġlu u jilaħqu ma' kontenut u jirrepetu dak li għamlu fis-snin ta' qabel għax it-tfal xebgħu u ma jridux jibqgħu jisimgħu dwar ċerti aspetti tal-lingwa jew tal-matematika jew xi tkun. Aħna rridu nagħtu iżjed spazju lit-tfal biex jiżviluppaw, imma għandna wkoll nippretendu li l-tfal jilħqu il-livelli li kapaċi jilħqu. Dak li għandna nagħmlu naħseb jien u ma nkunux inqas minn pajjiżi oħrajn. Għax aħna maħniex inqas minn pajjiżi oħrajn. Anzina naħseb propju li l-efforts tal-aħħar kien propju anzi li mhux inkunu inqas ma nkunu aħjar minn pajjiżi oħra f'diversi aspetti. Il-problema però ta' din il-lingwa u semmejta wkoll fl-intervista ta' qabilkom, speċjalment bl-era diġitali qed jinħass li il-Malti tiġi perikolat iktar għalax minħabba l-użu ta' kliem diġitali mhumiex fil-vokabolarju Malti, qatt ma ġew aġġornati għall-vokabolarju Malti ġifieri ngħid text message, printer biex niftehmu. Din il-problema fil-lingwa Maltija li qegħdin fl-era diġitali kif tista' tiġi superata biex nibqgħu nużawha din il-lingwa? Billi nkunu kreattivi, Ramon. Nkunu kreattivi, propożittivi, ma nħarsux lura, nħarsu l-qudiem. Jiena però fl-ambitu tiegħi tal-ġurnalismu kont malma li meta niġi biex nitkellem u meta niġi biex nispjega u nikteb artiklu, jiena ġurnalista televiżiva, nikteb tal-imod li jifhmuni n-nies. Jiġifieri jiena jekk hemm xi kelma Maltija li nsejt x'inhi għall-printer, però jekk ħaniġi biex nitkellem mitbaħ ma nafx kulħadd jgħid printer u jiena ħanejt printer. Dawn il-problemi kif tista' tkun kreattiva fuq printer, fuq text message, fuq ma tistax tkun kreattiva. Messaġġ tajt inti batlek messaġġ le. Jiena ngħid batlek SMS. Batlek WhatsApp. Ramona, din hija problema ta' poplu illi ma jridx jaġġorna ruħu, li ma jridx jimxi l-qudiem. Dawn kwistjonijiet illi anki pajjiżi kbar qed jiffaċċjaw. Franza tiffaċċja. Le, ġifieri Franza li qed ngħidu pajjiż li għandu kburija kbira bil-lingwa tiegħu, għandu lingwa mill-isbaħ ukoll. Ġifieri dawn huma kwistjonijiet li ħadd ieħor affrontom. U għandna l-Kunsill Nazzjonali tal-Insin Malti li għandu saqajh mal-art. U dawn l-affarijiet qed jaħdem fuqhom. Nixtieq ukoll ir-reazzjoni tagħhom il-problema ta' dawk il-ġenituri li jażlu li jkellmu tfal bl-Ingliż. U anki minħabba l-fatt li ħafna church schools u ħafna wkoll skejjel privati jitkellmu bl-Ingliż. Kif x'inhuma reazzjoni tagħkom fuq dan is-segment ta' nies? Li huwa jiena niftakar ħanejt il-kwistjoni personali tiegħi jiena dejjem mort skola tal-gvern. Meta dħalt l-università, kont xokjata li 3/4 min-nies li kelli l-kors miegħi kollha jitkellmu bl-Ingliż, jiena li kienet xi ħaġa li ma kontx imdorrija biha fis-soċjetà li kont ngħix, fil-komunità li kont ngħix u fl-iskola tal-gvern. Kien xokk
u li kważi ħassejtni li għandi xi ħaġa inqas. Għad inkun onesta, hekk ħassejtni. Għax is-sistema edukattiva kienet mibnija biex waslek sal-università. Jekk inti ma tasalx l-università, inti m'intix tajjeb. Fil-fatti aħna fil-lingwaġġ tagħna għandna l-frażi kera ħafna li ngħidu tfal mhumiex tajbin. Flok ngħidu li s-sistema edukattiva ma kienx kapaċi tikkultiva l-ħiliet u l-abbiltajiet ta' tfal tagħna, għaliex l-arkitetti fil-biċċa kbira tagħhom meta fasslu kienu sillabi u sistema edukattiva ħadu ħsieb li jkollhom rotta waħda li twassalhom sal-università. Tajjeb, jiġifieri meta tara u tanalizza sew is-sitwazzjoni, tara li Malta kellha rotta waħda. Il-bqija tar-rotot kienu inferjuri. Għalhekk ħafna mill-argumenti li jitpoġġew il-qudiem huma daqsxejn dipendenti fuq il-kuntest storiku Malti il għaliex aħna f'Malta konna ndorrijin. Hemm rotta, hemm skola tajba. Il-bqija tal-iskejjel jekk mur fihom għax inti m'intix tajjeb. Mela kellna l-iskejjel li wasluk sal-università, jekk inti m'intix tajjeb, kont mur fi skota snajja u kunu ngħidulhom dawk it-tfal li inti m'intix tajjeb. Ara llum, indunajna li l-Ġermanja ħasbuha bil-maqlub, l-Awstrijaċi ħasbuha bil-maqlub, il-Finlandiżi ħasbuha bil-maqlub, u ħafna pajjiżi li mdawrin bihom u l-aqwa ekonomija li għaw fid-dinja, dawna ħasbu eżatti bil-maqlub. Kullu Malta qed naġġornaw is-sistema edukattiva tagħna mal-bqija tal-kontinent u l-barra minnu. Fejn qed ngħidu isma' biex inti tirnexxi hemm bżonn illi mhux noffrilek l-istess platt lil kulħadd. Biex inti tkabbar il-ħiliet tiegħek, jekk se nagħti sillabu wieħed l-istess għal kulħadd, inkun qed nitqu bina nfusna jekk naħsbu li tfal kollha se ntuhom iċ-ċans jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Għandna tfal jiena nistima li għandna madwar 15-20% ta' tfal tagħna illi mhumiex maqtuwajn, mhumiex inklinati, m'għandhomx l-għarfien biex huma jitgħallmu fis-sistema li aħna tradizzjonalment imdorrijin biha, imma huma inklinati ħafna għall-approach vokazzjonali u applikat. Dawn it-tfal sal-lum ftit li xejn tajnihom l-ispazju, u għantuhom il-vocational subjects, etc. Issa, il-dawn it-tfal, x'Malti se nagħtuhom? X'Ingliż se nagħtuhom? X'Ingliż se nagħtuhom? X'matematika se nagħtuhom? Jiena ngħid, sa mhux il-Ministeru, jiena ngħid ejja nagħmlu bħal pajjiżi oħra li l-itfal tagħhom ma jarmuhomx il-barra mis-sistema u mhux inaqqu l-itfal illi wasluhom sal-istituzzjoni partikolari u l-oħrajn inġennibhom, imma nippruvaw nieħdu ħsieb l-itfal kollha li żguru illi aħna rridu l-itfal kollha jitgħallmu Malti tajjeb, m'hemmx Malti elementari, hemm Malti tajjeb. Jew taf il-Malti, jew taf taħseb il-Malti, jew taf tikteb il-Malti, jew ma tafx. In-nies, tuni sekonda jekk jogħġobkom in-nies fi private schools, in-nies f'church schools qed ikunu esposti mill-inqas għal Malti, speċjalment ħafna minn dawn it-tfal u mbagħad jitkellmu l-Ingliż id-dar ukoll. Issa jiena ma nafx jekk mhux qed ikunu bilingwali aħjar jew inkella qed ikollhom nuqqas fil-lingwi kemm fl-Ingliż u kemm fil-Malti, imma din hija realtà tas-soċjetà tagħna wkoll ma tistax taħbiha. Ir-realtà tagħna hija li jekk ma noqogħdux attenti u aħna hawnhekk għandna responsabbiltà kbira kollha kemm aħna. Jekk ma noqogħdux attenti, se nitilgħu f'soċjetà fejn il-Maltin u n-nies li jgħixu f'Malta ma jistgħu mhux ma jafux, mhux ma jridux, ma jafux ikellmu lil xulxin. Fejn ek-studenta tiegħi illum għallima tidħol fi klassi, tajt li qed ħatallem il-lezzjoni tal-Malti, tajt li l-istudenta biex tiftaħ il-portiera u l-istudenta tibqa' tħares liha għax ma tafx jiġifieri portiera. Din hija il-mistoqsija tiegħek hija allura. X'qed jiġri? Qed jiġri li aħna Xilu jiġri, bla dubju, aħna mixin lej monolingwiżmu, lej studenti illi is-sistema mhux qed ngħid edukattiva, frankament, il-pajjiż qed iħallihom isiru monolingwi. Ġifieri jafu lingwa waħda biss. Jew il-Malti biss, jew l-Ingliż biss. Għandek ovvjament għandek faxxa kbira ta' studenti li għandhom ħiliet tajbin fit-tnejn. Imma noqgħdu attenti għax aħna ma nistgħux ninkoraġġixxu dis-sitwazzjoni. Aħna rridu ninkoraġġixxu sitwazzjoni fejn min għandu ħakma tajba tal-Malti juża dik il-ħakma biex jikseb ħakma tajba ħafna tal-Ingliż għax għandna bżonn iż-żewġ lingwi f'Malta. U min m'għandux ħakma tal-Ingliż, min għandu ħakma tal-Ingliż biss u ma jridx jitgħallem il-Malti, ikollu wkoll ħakma tajba tal-Malti. Għax ħafna Malta ngħixu, hemm barra
trid tuża l-Malti u mhux il-Malti elementari. Ir-realtà hi però li hemm barra anki jekk tisma' nies bejniethom u mhux nies biżżar, jiġifieri nies ta' Tampari u ikbar minni, hemm ħafna nies li jitkellmu bl-Ingliż jew inkella jitkellmu b'nofs bl-Ingliż u bil-Malti. U qed isaqsi fiha xi ħaġa ħażina però billi jsirek. Ramona, Mhux parti mir-realtà tagħna. Għalhekk aħna bħala sistema edukattiva għandna responsabilità kbira li lil dawn it-tfal kollha intuhom il-possibilità li jitalmu Malti tajjeb, Ingliż tajjeb u matematika tajba. Apparti is-suġġetti l-oħra. M'hemmx dubju. Issa mhux kulħadd se jitlaq mill-istess, mhux livell ta' mill-istess post. Jiġifieri ħbieb tiegħi illi t-tfal tagħhom jisimgħu biss bl-Ingliż u hemm fit-tim tagħna minnu hekk li jkellmu l-tfal tagħhom bl-Ingliż biss. Daw se jitilqu minn realtà differenti mit-tfal tiegħi personali li talmu l-Malti u kienu diġà esposti għall-Ingliż, mela x'se tagħmel is-sistema edukattiva biex lil dawn it-tnejn, it-tfal tal-ħabiba tiegħi u t-tfal tiegħi, it-tnejn fis-sistema edukattiva tagħhom tagħna komuni. Bil-realtà it-tnejn jitalmu, jikkomunikaw tajjeb u f'livell għoli għax aħna m'għandniex inkunu inqas minn pajjiżi oħrajn bil-Malti bl-Ingliż u jkollhom ħakma tajba tal-matematika apparti suġġetti oħrajn. Insassi mistoqsija x'se tagħmel is-sistema edukattiva biex. Ġurina, naqbel perfettament, ġurina kważi iktar l-mistoqsijiet għaliex allura qed nieħdu ċertu pożizzjonijiet. Jena xaħna qegħdin naqblu, ġifieri f'dan punt tal-argument li kif poġġa Adrian, aħna naqblu, aħna rridu li tfal kollha jitalmu l-Malti. Aħna rridu li tfal kollha jkollhom ħakma tajba tal-Malti. Naturalment tal-Ingliż u tal-Matematika, ma qed niddiskutu fuq il-Malti. Tajjeb, jiġifieri m'hemmx wieħed jiddiskuti. Issa li wieħed irid jara daqsxejn waħda hija imma din kif se nkunu kapaċi nagħmluha. Illa għaliex forsi waħda mid-differenzi li hemm hija illi fuq naħa rridu ngħidu, imma fuq in-naħa l-oħra rridu nagħmlu. Għax sakemm aħna qegħdin niddibattu, hemm barra mit-tfal tagħna fl-iskejjel tagħna. 100%. U li tfal tagħna ma nistax noqogħdu ngħidulhom isma' komplu stennew ħalli aħna nkomplu niddibattu u naraw min se jirbaħ u jidwella fl-argumenti sbieħ u ta' min se jkun l-isbaħ. Aħna li rridu li tfal li għandna fl-iskejjel tagħna huma minn huma jitalmu Malti tajjeb, li jkunu kapaċi jaħsbu, li jkunu kapaċi jirriflettu. U hekk irridu nagħmlu. Jesprimu ruħ. Jien nazzarda ngħid u hekk se nagħmlu. Jiġifieri it-tħabbira tal-My Journey li se tibda fl-2019 dik li noffru rotot differenti biex it-tfal kollha jirnexxu u li m'hemmx rotta inferjuri għall-oħra. Aħna l-aħħar konna Awstrijaċi, jew konna Ġermaniżi, jew konna Singaporjani. Għax f'Malta għadna bil-mentalità illi jekk inti tmur f'istituzzjoni vokazzjonali, inti mort hemm għax ma rnexxejx biex tidħol in-naħa l-oħra. F'dal pajjiżi li qed insemmija pjuttost bil-maqlub. Anzi, hemm pajjiżi avvanzati li tajjeb naraw x'qegħdin jagħmlu realment, illi qed jiċċellenġjaw anke l-idea ta' akkademizzazzjoni ta' suġġetti u qed imorru iktar lejn il-vokazzjonalizzazzjoni ta' suġġetti, li s-suġġetti jiġu vokazzjonali. Ixpermettu li sekonda x'għandi kollegament. Larissa, suppost Larissa Bonacci, suppost Damana fuq Skype. Insellimlek u lejl tajjeb. Tajjeb, kif intkom? Tajjeb ħafna. Jiena rrid nagħmel kollegament miegħek għax jiena naf li inti m'intix xi waħda li titkellem bil-Malti biss, insomma titkellem biż-żewġ lingwi, ġieli iktar bl-Ingliż u ġieli iktar bil-Malti. L-ewwel ħaġa jgħidilna naqrala għala titkellem ma jitkellmu ħafna oħrajn, ġifieri biż-żewġ lingwi. Meta bdejt l-iskola, meta kont iżgħar, kienu jkellmuna biss bl-Ingliż. Jekk nitkellmu bil-Malti ma tantx kienu jgħidu pjaċir. Inti mort skola privata tal-Knis? Church school. Però ma kien hemm xejn ħażin, kien dak iż-żmien kien iktar anke naħseb fashionable, late 80s, early 90s, biex iktar forsi ċertu familji. Imma saħansitra ma kienux jieħdu gost jekk titkellmu bil-Malti fl-iskola tal-Knisja? Kienet naqra at that time hekk niftakara. Però mbagħad tinbidel l-istorja to be fair, għax ħanispjegalkom. Jiena mbagħad kont mort id-dar u l-ġenituri tiegħi kienu bl-Ingliż. Jiena naħseb bl-Ingliż. Meta kelli ċans biex noqgħod nisma' l-Malti. Jiena l-Malti tallimtu għax rrid nistinka ħadtu A-level, għaddejt mill-A-level, imma kien diffiċli għalija.
U fit-teatru, inti attriċi teatrali wkoll naħseb ġili tittuża l-Ingliż u ġili tittuża l-Malti, u xek. Iva, u iktar bdejt nagħmel bejs bil-Malti biex jiena inħossni iktar komda bil-lingwa u bl-identità tiegħi. Però mbagħad oħti li hija 7 snin iżgħar minni, meta hi marret fl-istess skola, is-sitwazzjoni kienet inbidlet. Il-Malti tagħha huwa ħafna ħjar minn tiegħi u l-Ingliż tagħha naħseb huwa ħafna ħjar minn tiegħi wkoll. Għax iffukat fuq it-tnejn li huma bħala lingwi separati, mhux bħali, Manglish ngħidlu. Illum qed noqgħod attenta biex żgur nipprova ngħid kollox bil-Malti. Le, esprimi ruħek kif trid, ħossok li għandek sewx impedimenti. Le, ma jiena lija gburija li hemm Malti u l-identità tagħna. I mean, il-lingwa tagħna huwa parti mill-identità tagħna, ġifri jekk nitilfu l-lingwa tagħna se nitilfu a chunk, kif jgħidu fl-Ingliż, of our identity. Ħadd mu qed jgħid però tal-li nitilfu l-lingwa tagħna. Fil-verità qed jiġi diskuss jekk m'għandux tingħata l-għażla li persuni barranin jingħataw l-option li jistudjaw il-lingwa Maltija bħala lingwa barranija l-istess kif pereżempju konna nistudjaw il-Franċiż u t-Taljan. Inti x'inhi x'taħseb? Għalfejn, jekk huma ħajjexu Malta speċjalment, naħseb importanti li jkunu jafu l-lingwa tagħna wkoll għax qed jgħixu Malta. Tkun iktar. Kellek problemi Larissa biex tgħaddi mill-eżamijiet tal-Malti jekk ma jimpurtax insaqsik? Le, għaddejt. Mingħajr problemi. Ġifieri li kieku inti. Għandi A-level fil-Malti. Proset. Li kieku inti però mhux qed tiġi konsidrata din l-option ta' bħalissa ma ħansaqsilek teoretikament. Kellek l-għażla li tistudja l-lingwa Maltija bħala lingwa barranija. Kont toħodha dik l-għażla jew tippreferi r-rotta li ħadd? Dan nippreferi r-rotta li ħadd. Okay. Nippreferi r-rotta li ħadd għalija personalment. Però forsi dik ir-rotta kienet tista' tgħinni biex inkun iktar, forsi jkolli iktar vokabularju kbir. Mifrux. Eżatt. Però jiena kuntenta. Thank you, Ramona. Grazzi inti Larissa tal-li inaqat magħna u l-kumplament tal-lejl it-tajjeb. Kom ukoll. Ciao. Hemmhekk kellna jiena nħobb indaħħal daw l-esperjenzi tal-nies persuna li dak iż-żmien fl-iskola tal-Knisja ma kien qudin smajta anke b'nies li kienu li huma tampari dak iż-żmien ma kinux jieħdu gost li jitkellmu bil-Malti, ġifieri għandna daw ir-realtajiet. Da żgur, u aħna rridu nħarsu lejn daw realtajiet u naħseb din Frank hija opportunità straordinarja għax ejja ngħidwa, di l-kwistjoni mhux aħna lajnija, aħna tal-Malti u aħna tal-Ingliż, le ċertament mhux aħna. Jien naħseb li aħna l-enerġija tagħna, Ramona, irridu ninvestuha fil-ħolqien ta' daw ir-riżorsi li kont qed titkellem fuqhom inti, Frank. Jiġifieri, apparti li din hija opportunità straordinarja ta' xogħol. Le, għaż-żgħażagħ speċjalment Maltin, u għan-nies li juru l-kapaċitajiet tagħhom. Għaliex aħna ma ngħidux isma' ejja ninvestu. Fiktar diġanna ħafna, ġifiri għaw publikaturi, għaw edukaturi, għaw kumpaniji li qed jinvestu f'dal-qasam, f'kodba, riżorsi biex titgħallem il-Malti b'modi differenti, ta' żgur aħna maħniex kollha l-istess, mela rridu nitgħallmu b'modi differenti, imma rridu wkoll nitgħallmu l-istess biex ngħidlek ħażna ta' ħiliet illi hemm barra fid-dinja komplikata, komplessa li ngħixu fiha. ħatejna din il-ħażna ta' ħiliet biex nkunu nistgħu nimxu l-qudiem u mhux nibqgħu lura, m'għandniex nibqgħu inqas minn pajjiżi oħra fis-suġġetti kollha. Speċjalment fejn tidħol il-lingwa għaliex illum il-ġurnata nsemmejt id-dinja diġitali, id-dinja tal-informatika. Il-ħin kollu bombardjati bil-lingwa. Aħna naħsbu li il-Malti qed jinqata' minn din id-dinja xejn mhu assolutament mhux qed jinqata' minn. U aħna għandna bżonn bil-Malti nifhmu u nesprimu ruħna f'din id-dinja komplessa. X'għandna ħafna informazzjoni ġejja. Parti minnha hija informazzjoni falsa, parti minnha hija nofs informazzjoni, parti minnha hija gidba. U aħna rridu nkunu kapaċi naqraw bejn il-linji, nifhmu dak li qed jintqal u dak li mhux qed jintqal u nkunu kapaċi nirreaġixxu. Din titlob ħila ola fil-użu tal-lingwa, ta' kull lingwa rrid ngħid. Ħansaqsikom l-aħħar domanda biex nikkonkludi, reazzjoni tiegħek għal dak li qal Adrian. Jiena naqbel ġifieri għalhekk qiegħed
kultant nindika li jisni qed niskanta kif ċertu pożizzjonijiet ittieħdu bħal pereżempju li l-Malti ser jiġi lingwa barranija pereżempju. Dak kien żgur kreattiv minn ħareġ bl-statement u mbagħad naturalment fetħu bwib is-sema illi meta kien hemm xi ħadd barra mill-Ministeru naturalment fejn qal li jisma' il-Malti se nibdew nagħlmuh bħala lingwa barranija li bl-ebda mod ħadd min-naħa tal-Ministeru ma ħaseb illi nistgħu naslu għal dak il-punt. Għalissa fuq il-mejda hemm li l-Malti jiġi mgħallem għall-barranin. Sal-lum li għandna huwa għandna sillabu għall-Malti għall-Maltin għandna bħala lingwa materna tagħhom, għandna sillabu għall-Malti għall-barranin u jien qed nifhem li dak se jkun intenzjonat għall-barranin mhux għall-Maltin. Tajjeb. Ġidak huma żewġ sillabi li qegħdin hemmhekk u mbagħad għandna wkoll l-eltu għax din irridu nsemmuha. L-eltu sillabu għandna studenti Maltin illi flok qed joqogħdu Taslima jew Birkirkara jew San Ġwan jew Bormla jew Buġibba qed joqogħdu il-Lussemburgu, qed joqogħdu Brussell, daw qed jitgħallmu il-Malti bħala it-tieni lingwa tagħhom, dawk l-istudenti jekk jgħaddu minn dak l-eżami u jiġu hawn Malta jistgħu jidħlu l-università fost istituzzjonijiet oħrajn. Isu ġifieri allura isu għandna li qed jintuża bħalissa 3 sillabi partikolari. Le, assolutament le. Il-sillabu u l-edukazzjoni li jirċivu il-Lussemburgu u l-Belġu huwa sillabu u eżami li jagħmlu għall-Lussemburgu u għall-Brussell. M'għandux jaqsam ma' Malta. Jista' nitkellmu fuq il-Maltin li għandhom ċittadinanza Maltija li qegħdin Awstralja. M'għandux jaqsam. Student, ma jiġi aċċettaw. Ma dik kwestjoni oħra. Sekonda nara, ejja nikkarifikaw l-affarijiet. Il-Maltin, għax kellimt ukoll persuna li taħdem hemmhekk għax ovvjament meta kun qed nagħmel ir-riċerka. Il-Maltin però li jistudjaw il-Maltin tal-Lussemburgu li qed it-tfal tagħhom twildu Lussemburgu probabbilment daw bil-kemex u ħafna Malta u qed jistudjaw dik il-forma ta' Malti tal-Lussemburgu. Dak il-Malti jekk jgħaddu minnu jiġi aċċettat tal-Università wkoll. Imma aħna ma tkellimniex fuq it-tħul tal-istudenti fl-Università. Aħna qed nitkellmu. Imma sekonda nara, importanti fl-opinjoni tiegħi għax ħafna ġenituri, u jena rrit namel nara, ħafna ġenituri jinteressom li n-nis jgħaddu, li t-tfal tagħhom jgħaddu, issa jekk is-sistema ħażina nista' naqbel magħha, imma fil-verità l-ġenituri jinteressom li jibqgħu javvanzaw fl-edukazzjoni u l-ebda suġġett ma jwaħħilhom. Jiġifieri forsi tinstema' basic għaliha li mhux bil-mod kif taħdem, imma nassigurakom li ħafna ġenituri hekk jaħsbu. Ramona, aħna bħala edukaturi, ir-responsabbiltà tagħna hi li kull min jagħti mis-sistema obbligatorja tal-iskola tagħna, ġifieri kull min jagħmel l-iskola sa 16 sena, jilħaq il-massimu ta' dak li jista' jilħaq. U għalhekk aħna nemmnu li jrid ikun hemm sistemi li jgħinu lil kulħadd biex jaslu lil kulħadd biex jasal fl-istess punt. Illi jien inkun kapaċi nikteb, naqra, naħseb, nikkrea bil-Malti tajjeb. Issa. Għal ikun hemm sistemi li bihom it-tfal tagħna jaslu fl-istess punt. Fl-istess punt. Jiġifieri aħna ma naqblux li, pereżempju, il-Malti li jkun hemm suġġett, pereżempju, bħal Malti għall-barranin fis-sistema edukattiva. Aħna naqblu minflok illi jkun hemm sistema, illi jkun hemm sillabi, li jkun hemm sistemi ta' tagħlim li jgħinu lil barranin, li jgħinu lil min l-ewwel lingwa tiegħu mhijiex il-Malti jew mhijiex l-Ingliż. Biex dawn ukoll jirnexxu fis-sistema u meta jaslu sa 16 sena daw ikollhom l-istess ħiliet. Mhux wieħed inqas mill-ieħor. Mhux qed tkunu ferma tfal, apparti li realtajiet fl-iskejjel u fis-soċjetà Maltija naħseb li m'intawx qed taqrawhom tajjeb f'dan is-sens. Jekk ħa nippretendu, permettili, jekk se nippretendu illi konna sillabu wieħed maħsub u pjanat tajjeb għal Maltin, tajjeb, naqblu perfettament. Aħna nixtiequ li mhux 61% jgħaddu biss mis-sekk, aħna nixtiequ jgħaddu 71, 81%. Iktar tfal irriduhom jgħaddu aħna. Iktar tfal irriduhom. Jalla jgħaddu kollha. Sewwa. Għax jilħu dak il-livell. Però jekk il-punt ta' tluq se jkun illi b'sillabu wieħed int minn fejn ġejt meta ġejt,
Għax it-tfal mhux kollha jibdew mill-kindergarten meta jiġu fis-sistema Maltija. Għandna tfal jiġu fil-Form 4 u fil-Form 5. Ma dawk differenti minn dawn fil-primarja fis-sistema tagħna. Le, mhux ċara. Frank, aħna ma nistgħux naqbdu mal-eċċezzjoni biex inbidlu regola. Aħna qegħdin ngħidu, aħna rridu nsaħħu l-Malti. Aħna rridu l-tfal kollha naqblu. It-tfal kollha jitalmu, jaħsbu, jiktbu, jirriflettu, jikkomunikaw bil-Malti. Mela ejja ħantuhom ir-riżorsi. Ejja l-għalliema. Però one size fits all, illum saret. Għana mhux qed titkellmu fuq one size fits all, għax di sinċerament tajjeb nismagħha. Jiġifieri aħna mhux hekk qed nitkellmu, aħna qed ngħidu l-istudenti kollha għandhom dritt jilħqu l-livell aċċettabbli fl-aħħar tal-iskola tagħhom. Jista' jkun li xi ħadd jgħaddi mis-sistema edukattiva Maltija 11-il sena ta' skola obbligatorja u mhux kapaċi jitkellem bil-Malti u bl-Ingliż. Jista' jkun dan. Ir-responsabbiltà hija fuqna. U rridu ninvestu riżorsi, irridu ninvestu l-ħiliet u hawn opportunità ta' xogħol f'dan. L-importanti li nżommu frasna wkoll illi il-vjaġġ li rid nagħmel ma' tifel Malti, jiġifieri da kuntestualment, soċjalment, ekonomikament u ta' kollu l-eruq tiegħu huma Malta, il-vjaġġ edukattiv miegħu se jkun naturalment differenti mill-vjaġġ ta' xi ħadd li ġie minn x'imkien ieħor jew hija ġo kuntest daqsxejn iktar ikkumplikat u nippretendi li l-pass li nuża ma' da se jkun l-istess bħala. Ġifieri anke b'rispett lejn għall-liema, ġifieri aħna qed nippretendu li se jkollna klassijiet, li se jkollna klassijiet fejn fil-klassi ikonna it-taħlit kollu maġinabbli. Għaxina għandi mistoqsija fuq. L-għallima li qegħdin fit-tim tagħna, l-għallima ta' tfal barranin fl-iskejjel tagħna, mhux hekk qed jgħidu isma' tuna riżorsi naħdmu, tuna l-ħin, tuna l-ambjent li fejn nistgħu naħdmu ma' dawn l-istudenti barranin. Mhux tal-li ma naqbilx miegħek tal-li qed ngħidlek tihom ir-riżorsi, tihom biex jaħdmu. Issa ironikament Ramona, ironikament, jekk wieħed iħares l-investiment anka finanzjarju fil-riżorsi fil-Malti, jiena ngħid bla preċedent. Ebda gvern qabel ma investa f'tant libreriji f'kull klassi. Aħna llum għandna skemi li kif tkun tqila nibdew programmi tal-itterizmu fuq il-Malti u fuq l-Ingliż. Sama n-nanniet u sama l-ġenituri u tfal kollha u tfal vulnerabbli għandna programmi apposta lihom, għandna librerija fi klassijiet primari, l-investiment li għamilna mal-pubblikaturi Maltin, is-support li nagħtu, ġifieri kemm inżid biss il-Ministeru favur il-Malti. Favur Malti tajjeb ħafna. Favur Malti tajjeb ħafna. L-iskola ma tistax taħdem waħedha. Jiġifieri ma jistax ikun hemm investiment biss fl-iskejjel u mbagħad is-soċjetà l-mezzi tax-xandir l-infrastruttura kollha tal-pajjiż taħdem kontra dak li jipprova jsir fl-iskejjel. Mistoqsija tal-aħħar u fil-qasira x'irrid nagħlaq. Il-fatt però li jinbidlu dawn ir-regoli tal-Malti. Ġimien mindu jien għamilt level, u tkun tallimni wkoll, ma tiftakarniex imma jien niftakrek. Niftakrek, Minn mindu tallimt level jiena jinbidlu ir-regoli tal-Malti. Ġieli kważi nkun irrid nara li qiegħda żgur meta nikteb xi ħaġa. Il-fatt li qogħdu jinbidlu dawn ir-regoli mhux iktar inħawdu l-imħuħ. Ramona, taqlax kwistjonijiet fl-aħħar li m'għandix ċans niddiskuti. Vera m'għandix ċans. Ramona, illum għandna Kunsill tal-Malti li huwa verament imma bidlu l-regoli l-aħħar regoli inbidlu ġew irranġati propjament, ġew simplifikati propjament fl-2007. Issemmi l-kwistjoni tal-klim Ingliż li dieħel fil-Malti u l-Kunsill tal-Malta b'konsultazzjoni li naħseb li għal-ajra tal-pajjiż kollu ma' kulħadd, letteralment ma' kulħadd. Se wasal għal deċiżjonijiet li naħseb li huma verament raġunati. Imma dik kwistjoni li ma nistgħux nitilbuha fl-aħħar u nħalluha tiġri hawn ġew. Tbidlux ħafna regoli għax iktar nikomplu għajja bil-bidliet u bil-riformi maġli, ħajnajdu hekk. Ma naħsibx jiena ċertu riformi u ma tajbin li jsiru. Jiena għal tal-Malti qed ngħid biex ir-regoli tal-Malti. Grazzi ħafna Dr. Adrian Grima, Dr. Frank Fabri tal-li kontu magħna dan il-programm
li x-xandar iktar tard mis-soltu, ovvjament minħabba l-impenji li żgur li segwejtu ta' jum il-ħelsin, iċ-ċerimonja ta' jum il-ħelsin, program kemm xejn sar ukoll minħabba ċ-ċerimonja u ovvjament minħabba li konna tard fil-ħin. Grazzi, il-kumplament tal-lejl tajjeb, jekk alla jrid nintaqgħu minn hawn u ġimgħa oħra. Mm-hmm.